Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-investiment fuq sigurtà soċjali kien jisboq id-980 miljun u 400 elf euro. Dan kif komplow jitwessu l-iżjed il-benefiċċji fix-xibka soċjali magħrufa wkoll bħala il-welfare state. ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uraw li kien hemm żieda kważi 79 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. Dan kif fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-oħra l-investiment fil-benefiċċji soċjali kien ta' aktar minn 900 miljun euro. F'dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li bejn Jannar u Settembru din is-sena kien hemm żieda ta' aktar minn 54 miljun euro f'benefiċċji kontributorji meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. Dan fil-waqt li kien hemm żieda kważi 25 miljun euro meta mqabbel ma' Jannar u Settembru tas-sena l-oħra. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ l-aktar żieda irreġistrata kienet dik fil-pensjonijiet tal-irtirar. Dan kif f'dawn l-ewwel 9 xhur tas-sena kien hemm żieda ta' aktar minn 32 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Kien hemm ukoll żieda sinifikanti fil-benefiċċju soċjali tal-Carers Grant fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena. Dan kif kien hemm żieda kważi 750 elf euro, dan kif fil-budget għal din is-sena dan il-benefiċċju tela għal 4500 euro minn 500 euro. Minn dawn iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħareġ ukoll li fil-benefiċċju tal-in-work benefit kien hemm żieda ta' aktar minn 6 miljun euro meta mqabbel mal-ewwel 9 xhur tas-sena l-oħra. Dan l-investiment fis-sigurtà soċjali mistenni ikompli jiżdied fil-budget għas-sena d-dieħla li se jiġi ppreżentat fil-Parlament nhar it-Tnejn li ġej mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana.